It-tnejn filgħodu l-Prim Ministru Robert Abela nawgurat tieni fażi tal-proġett ta' aktar minn €1,200,000 fil-padiljun tal-basketball f'Taqali. Dan il-padiljun ilu jintuża 53 sena u oriġinarjament kien hangar tat-tieni gwerra dinjija. Ix-xogħlijiet li ġew inawgurati it-tnejn kienu jinkludu twaqqih tal-istrutturi interni fil-madwar li mhux biss żiedu l-kapaċità tal-ispettaturi imma għamlu l-padiljun aċċessibbli għal kulħadd. Ix-xogħlijiet fil-fażi ta' qabel raw titjib fl-infrastruttura oriġinali tal-azzar u tal-binja minn barra. Il-Prim Ministru Robert Abela nnota kif dan l-investiment għamel l-arena aċċessibbli anke għal persuni b'diżabilità li issa jistgħu jipprattikaw il-basketball f'Taqali. F'kummenti lil ġurnalisti Robert Abela għalkemm dan il-Gvern qed jagħti priorità lil qasam tal-isport li kull ma jmur qed iħalli l-frott kemm fuq livell nazzjonali u anke internazzjonali. Bħala Gvern kommess li nibqgħu intellaw il-livell tal-isport f'pajjiżna il fuq, nibqgħu ninvestu bis-saħħa u dan huwa l-mod kif inħares lejn soċjetà aktar kompluta, soċjetà li għandha valuri b'saħħithom, soċjetà li għaliha l-isports huwa importanti anke biex ikompli jsaħħaħ il-valuri tal-istess soċjetà u verament nemmen f'soċjetà ġusta, ħanina u soċjetà Maltija sabiħa. Il-President tal-Assoċjazzjoni tal-Basketball f'Malta Paul Sultana saħaq li dan l-investiment kien ħolma ta' xieren ta' atleti għal diversi snin li issa saret realtà. Flimkien mal-Malta Basketball Association bil-volontarjat tiegħu aħna qed naraw din ir-realtà hija ħolma qatt ma konna nħolmu aħna kont nilgħab jien 40 sena ilu tinżel li ħajkonna arena bħal di li hija xi ħaġa li naħseb jiena anki fis-qallija qasem xi ħaġa bħala di. Is-Segretarju Parlamentari għall-Isport Clifton Grima semma l-Istrateġija Nazzjonali tal-Isport u li dan l-investiment huwa wieħed mill-ħafna proġetti u investimenti li saru jew qed isiru fil-pajjiż. Biex wieħed jikseb riżultati fix-xena sportiva mhux biss lokali iżda anke fuq livell internazzjonali irid isir investiment f'dak li huwa l-atleta, f'dik li hija assoċjazzjoni imma anke f'dik li hija infrastruttura. Dan kollu jikkumplementa tajjeb ħafna ma' dik li hija l-istrateġija tal-Gvern, strateġija li għandek numru ta' pilastri, wieħed minnhom essenzjali huwa propju l-infrastruttura. Infrastruttura li tfana fuq il-mappa internazzjonali. Il-Kap Eżekuttiv ta' Sport Malta Marku Tajjar semma kif dan il-Gvern jimpurtah mill-isport u dan juruh id-diversi proġetti li qed isiru f'dan il-qasam madwar Malta u Għawdex.